Is-settur turistiku fl-ewwel 5 xhur tas-sena kompla b'ritmu b'saħħtu kif kellu fl-aħħar snin, tant li n-nefqa mit-turisti kienet tisboq il-1 u 100,000 euro. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn jirriżulta li mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra kien hemm żieda ta' aktar minn 200 miljun euro fin-nefqa ta' dawk li joġobhom iżuru pajjiżna. F'dan il-perjodu ta' bejn Jannar u Mejju l-ammont ta' turisti kien ta' aktar minn 1,400,000. Iż-żieda fl-ammont ta' turisti kienet ta' kważi 180,000 persuna meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. F'dawn l-ewwel 5 xhur tas-sena l-akbar ammont ta' turisti ġew mir-Renju Unit, warahom isegwu t-Taljani, il-Pollakki, il-Franċiżi u l-Ġermaniżi f'dik l-ordni. Dwar dawn ir-riżultati pożittivi kkumenta d-Deputat Prim Ministru Ministru responsabbli mit-Turiżmu Ian Borg li qal li fix-xahar ta' Mejju waħdu pajjiżna mhux talli laqa iżjed turisti iżda kull barrani ras ar ras nefaq 17% iżjed. Din għandha tkun it-triq l qudiem mhux biss nitkellmu fuq in-numri ta' nies li jiġu, iżda anke x'qegħdin jonfqu x'qegħdin iħallu f'pajjiżna. Din ovvjament issegwi anke il-miri u l-istrateġija illi għandna fit-tul anke vista tal-Viżjoni 2050 bl-objettivi tal-2035 fejn irrid ikollna tkabbir sostenibbli u fuq kollox niżguraw illi nollu n-nefqa ta' dawk illi jżuruna